Ir-riforma fil-gvern lokali ser tixpruna l-Kunsilli Reġjonali sabiex jaħdmu aħjar mal-Kunsill Lokali favur titjib fil-lokalitajiet u titjib fil-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Dan kien kliem is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Silvia Parnis waqt laqgħa fejn fiha diversi awtoritajiet mill-Gvern Lokali flimkien mal-Kunsilli Reġjonali ltaqgħu sabiex jiġu diskussi l-irwoli kruċjali li għandhom bis-saħħa tar-riforma tal-Gvern Lokali. Id-direttur tad-Diviżjoni għall-Gvern Lokali Marisa Pisani qalet li permezz ta' din il-laqgħa twittet it-triq il quddiem għall-Kunsilli Reġjonali. Il-laqgħa tal-lum saret biex il-Kunsilli Reġjonali li għandhom il-funzjonijiet tagħhom stabbiliti b'liġi naraw kif jistgħu jaħdmu ma' awtoritajiet oħra ta' gvern lokali sabiex il-funzjonijiet tagħhom jiġu moqdija dejjem għal ġid tar-residenti u biex nollu l-livell tal-kwalità ta' ħajja taċ-ċittadini tagħna. Dwar titjib fil-lokalitajiet, is-Segretarju Parlamentari Silvia Parnis qal li issa l-Kunsilli Reġjonali jistgħu jqabdu kumpaniji privati sabiex jevalwaw u jistħarġu dwar it-titjib li hemm bżonn fil-lokalitajiet. Qabdu kumpanija privata u tara f'kull lokalità x'hemm ħażin u x'hemm tajjeb biex imbagħad dak ir-riżultat jersaq id-dipartiment anke npoġġuh fuq il-mejda tal-Parlament biex imbagħad inkunu nistgħu naraw fejn saru l-iżbalji nirranġawhom. Fost il-bidliet ewlenin fir-riforma fil-Gvern Lokali hemm li issa l-Kunsilli Reġjonali huma livelli ieħor ta' Gvern Lokali li għandhom responsabilità fil-qasam soċjali u li se joffru assistenza professjonali lil kunsilli lokali fost oħrajn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.